Fi kliem Robert Abela huwa inutli li twiet tnaqqis fil-VAT jekk ma tarax dimensjoni akbar, iżda fl-istess nifs qed jgħid li qed jiddiskuti ma' Lace il-possibilità ta' dan it-tnaqqis. Waqt il-konferenza li saret il-ħamis filgħodu fil-Marsa, Robert Abela der illi jagħmel U-turn dwar dan is-suġġett u issa qed jgħid illi qed jiddiskuti it-tnaqqis fil-VAT għar-ristoranti, iżda d-diskussjonijiet qed jieħdu fit-tul. Intant wara l-attakk tal-Ministru Clyde Caruana fuq dawn in-negozji, issa Robert Abela qed jgħid li l-operaturi tar-ristoranti huma nies onesti, għalkemm qed jibqa' jistqar li huwa inutli li jiġi mwiegħed tnaqqis fir-rata tal-VAT. Inutli twiegħed tnaqqis tar-rata tal-VAT. U wara l-indirizza din il-konferenza tal-aħbarijiet, Robert Abela baqa' ma spjegax għaliex qed jirreżisti tnaqqis fil-VAT. Dwar din il-proposta partikolari. Nifhem li inti xed tieħu pjaċir. Għalfejn ma tiżux timplementawha. Aħna qegħdin nitħattu mal-istess assoċjazzjoni. Pressat minn Net News, il-Prim Ministru baqa' siqlawn u siqlem jilab għall-gallerija u ħadd għadu ma jaf x'inhi eżatt il-pożizzjoni tiegħu. Ġifieri ma taqbilx jew taqbel għax il-Ministru tal-Finanzi ma jaqbilx. Għal-menu għalfejn tibqgħu kontrija. Grazzi ħafna. Taqbilx jew taqbel? Il-Partit Nazzjonalista ilu żmien twil jimbotta l-proposta tal-Assoċjazzjoni tal-Catering sabiex il-VAT tonqos minn 18% għal 7%. Iżda l-Gvern baqa' jirreżisti din il-proposta baġit wara l-ieħor biex issa l-Ministru tal-Finanzi spiċċa iħawwat fiċ-ċifri tiegħu stess. VAT for restaurants from 18 to 7%. The cost of that, and I don't know how one can even justify that with the population at large, and I'll say why. The cost of that is 80 million. 80 million. Li jekk ir-rata tinżel għal 7%, il-Gvern isofri tnaqqis fid-dħul mill-VAT ta' 143.1 miljuni. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qed ikun ċar li Gvern immexxi minnu inaqqas il-VAT għal dan is-settur minn 18 għal 7%.